Salm 150 li huwa kor finali ta' tifħir ferriħi lil Mulej. Faħru l-sit, faħru lill-Alla fis-santwarju tiegħu, faħruh fil-firxa setana tiegħu, faħruh għall-opri setana tiegħu, faħruh skont il-kobor eċċellenti tiegħu, faħruh bil-ħoss tat-trumbetta, faħruh bl-arpa u l-lira, faħruh bit-tnajbar u sfin, faħruh bi-strumenti tal-korda u l-fifra, faħruh bil-platti volum oli, faħruh bil-platti faqqaw. Ħalli kull ħaġa li għandha nnifs tfaħħar lis-sit. Faħru lis-sit li bil-Ebrajk hija Halleluja. Halleluja. Alla ċertament irrid li ħajjitna tkun għanja ta' foħrija ta' eżaltazzjoni tiegħu. L-ewwel salm jgħidilna kif nistgħu nirnexxielna illi aħna nkunu offerta ta' tifħil l-Alla billi nagħtu każ kelmtu, nimmeditaw fuqha u nfittxu nobduha minn ġurnata l-oħra. Fatti dak il-bniedem huwa mbierek, huwa ħieni. Il-fatt li jaraf illi jinsab taħt Alla huwa l-ħlejqa tiegħu, Alla għamilna għal foħrija tiegħu. U hemmhekk fih tinsab propjament l-għena tagħna. Ovvjament l-aħħar salm jispiċċa b'din il-sinfonija, b'din il-mota ferreħija ta' tifħil lill-Alla sejħa lil kulħadd biex jagħti foħrija lill-Alla. Kultant ġili anke xxerjajtu miegħi u tajdu meta fit-talb tiegħi insibet għaxin diffiċli biex infaħħar lill-Alla. X'ħanejt? Well, jekk aħna nozzu aktar u aktar fis-salmi naraw propjament kif u għal xiex għandna nfaħru lil Mulej. Alla tas-sema u l-art, Alla li mix-xejn ħalaq l-univers, oġbu jirrivela, oġbu jurina l nnifsu avolja aħna rribellajna kontra tiegħu u ċħadnieh Alla wera l nnifsu lill-patriarki stabbilixxa patt magħhom, għażel l-Iżrael bħala l-poplu maħtur tiegħu, ikkomunika magħhom u mad-dixxendenti tagħhom permezz tal-profeti tiegħu sakemm finalment imbagħad skont il-weda tiegħu bagħat fostna lill-Ibnu stess biex ma nibqgħux aktar il-sira ta' tnub imma insiru ulied adottivi tiegħu. Il-ktieb tas-Salmi jirrakkonta l-ġrajja mill-ħolqien sat-tieni miġġa ta' Kristu. Fih id-dottrini prinċipali kollha tal-Bibja miġburin fih. U sansitra anke jitkellem dwar l-istat etern meta Alla joħloq smewwiet ġodda u art ġdida il-wirt ta' dawk illi huwa ħabb. Alla huwa favur niesu, Alla huwa favur tagħna. U Alla jekk huwa favur tagħna min jista' jkun kontra tagħna. Alla illi sejħilna lejh u qiegħed jaħdem fina u permezz tagħna għat-tifħir tal-glorja tiegħu. Anke l-Apostlu Pawlu fl-Efesin 1 meta jitkellem dwar il-barkiet li Alla oġbu jagħtina permezz ta' Kristu Ġesu, kull darba, 3 darbiet, jgħid da qed jagħmlu għat-tifħir tal-glorja tiegħu. Ġifieri kull ma qegħdin nirċievu mill-Iskrittura mqazza għandu jqanqalna għad-dossoloġija u ċoħe biex aħna infaħru lill-Alla. Bħajjitna kollha infaħru lil Mulej għax huwa favur tagħna. Mill-bidu bejn il-bidu u t-tmiem tas-salmi għandna b'kollox 150 kanzunetta ta' tifħir. Infatti bl-Ebrajk it-titolu huwa teħillin. Tifħiriet l-Alla. U nafu li ħafna mis-salmi huwa tnejt, huwa ilmenti, huwa anke protesti. Meta issa qiegħed jipprotesta mal-Alla, għalfejn ġralna hekk, aħna l-poplu tiegħek, għalfejn warrabna, għalfejn ċħadna, għalfejn insejtna, għalfejn betna fid-edewa tagħna. U frattant il-150 salm huma tifħiriet lill-Alla. Jiġifieri, anke meta aħna għaddejjin minn dik it-triq imħarbta bl-istoffi u qegħdin inweġġaw, l-luġieħ tagħna wkoll għandu jkun foħrija lill-Alla. Forsi diffiċli illi raċċettaw din. Frattant, Alla mhuwiex għami għas-sofferenzi tagħna. Alla jaf
li d-dinja ħalaqa tajba wisq, aħna għamilna rovina minn nfusna bir-rieda tagħna stess, u frattant il-sofferenzi li issa huma part minn ħajjitna, Alla jibatomna propjament sabiex jixprunawna, jimbuttawna biex aħna infaħruh. Tista' tkun għaddej minn diffikultajiet u saram u xorta waħda għandek 1000 raġuni għala għandek tfaħħar lil Alla. Illi għandek tieqaf u tqimu għal kull ma hu u kull ma qiegħed jagħmel miegħek. Għaliex is-salmi juruna illi din l-eżistenza tagħna ta' bħalissa hija preludju, hija biss għadba għal xi ħaġa aħjar, għal ħajja aktar profonda, aktar ħienja. Infatti l-Apostlu Pawlu ifakkarna dwar dan meta jgħidilna it-taħbit żgħir tagħna jew id-dbatijiet ħfief tagħna ta' bħalissa li huma l-ħin wieħed qegħdin iħejju b'kobor bla qies tagħbija ta' glorja eterna. Dan huwa biss. Alla qiegħed jinqeda biċ-ċirkostanzi kultant avversivi tagħna ta' tbatija biex iħejji għalina tagħbija ta' glorja eterna waqt li aħna ma nħarsux l-ħwejjeġ li jidhru. Il-fissazzjoni tagħna mhux fuq il-ħwejjeġ li jidhru, imma fuq il-ħwejjeġ li ma jidhrux. Għax il-ħwejjeġ li jidhru huma ta' żmien qasir. Huma ftit snin. Ma ħwejjeġ ma jidhrux huma eterni. U s-salmi jagħtuna din il-perspettiva illi iva Alla għamilna nies ta' tama. Għad fadal x'jagħtina. Diġà għamilna ħienja hekk kif aħna nobdu kelmtu, inxiddu nerfaw dak il-madmat ħelu li tagħna Sidna Ġesu, u madmat ħelu li nġorru u t-tabija tiegħu hija ħafifa. Għaliex? Għax inħobbuh. Alla diġà daħħalna f'din l-esperjenza ta' imħabba, ta' modrija, ta' ħniena miegħu. U allura anke jekk tħossok abbandunat Salm 88 huwa l-iżjed salm iswed tal-vistu. U xorta waħda huwa tifħil lil Alla għax dan is-salmista madur, ikkalpestat, abbandunat, ħadd ma jitjaf bih, xorta waħda il-aħħen, il-issen, is-sentimenti tiegħu quddiem Alla u dik ukoll hija tifħil lil Alla. Tħossok forsi wkoll meddet, taqra Salm 56 u tara kif anke meta qegħdin nħossuna ipperikolati fl-azzard xorta nistgħu ndawru il-menti tagħna u nlisnu tifħil il-mulej. Forsi qiegħed għaddej minn esperjenza illi hemm xi ħadd qed jipprova jagħmellek ħajtek infern u di tiġrilna, vera? Fuq il-post tax-xogħol pereżempju, jew forsi teħtieġ l-erf biex tieħu deċiżjoni importanti, jew forsi tħossok tradut meta minn xi ħadd li ħabbejt. Ixin is-sitwazzjoni. Sew inti festazzi, jekk inti fil-quċċata tal-muntanja, sew inti f'agunija u ċew għaddej mill-wiet tad-disperazzjoni, xorta waħda għandna tinstema' Alla qed isejħilna biex insemmaw dik il-mota ta' tifħir mill-qalb. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar Alla qiegħed jaġilna u qiegħed isawwarna u għadu ma spiċċax mill-ħidma tiegħu fina. U allura meta aħna niftħu għajnejna u naraw kif aħna reċipjenti tal-grazzja tiegħu. Reċipjenti tal-grazzja tiegħu. Alla ferra l-ħnija tiegħu fina. U allura anke nkunu darna mal-ħajt u f'disprament xorta waħda Alla jibqa' l-istess u ħaqqu kull tifħir tagħna. Matul il-ktib tas-Salmi it-tifħir ma jistimax kollu l-istess. Imma ivarja skont iċ-ċirkostanzi, però hemmhekk qiegħed. U din ma nistgħux nimmissjawha. Salm wieħed jinfurmana l-ewwel qabel kollox qisu qiegħed il-pedament għall-ktib tas-Salmi, pedament. Qed jgħidilna illi n-nies li iżjed ferħana u produttivi fid-dinja u f'kull żmien huma dawk illi jitaxqu l-iżjed balla u bil-kelma tiegħu. Il-kelma talla, il-Bibja mqazza inqisuha bħala l-ikel neċessarju għal ruħna illi ma ngħaddux mingħajrha.
U allura għandha tkun moqrija b'attenzjoni, intomuha, nistudjawha, nożżuha, nobduha. Kemm mbiera dik il-bniedem illi l-għaxqa tiegħu hija fil-liġi tal-Mulej u lejl u nar. Mhux snippets l-awlin, kultant lejl u nar jimmedita fuq il-liġi tiegħu. Il-tip tas-salmi kollu kemm huwa stedina għal ħajja rikka ta' meditazzjoni mimlija premju. Allura bħalma l-ewwel salm jgħidilna kif nisimgħu il-Alla. Kif nisimgħu il-Alla? Aqra kelmtu, tpaxxa b'kelmtu, fittex obdija. Hekk ukoll imbagħad l-aħħar wieħed Salm 150 jiggwidana kif imissna nirrispondu. Alla illi wara li nnifsu lilna qarribna lejh permezz ta' Ġesu Kristu bis-salib tiegħu fuq il-Kalvarju, issa kif ħanirrispondu? Ħanirrispondu bit-tifħir. B'dik il-ħalleluja iffurmata mill-ħajja kollha tagħna. Kif jgħidu kif qalu l-apostli meta kienu arrestati minħabba li pritkaw l-Evanġelju, iddefendew nfushom billi qalu aħna ma nistgħux ma nitkellmux dwar xrajna u x'ismajna. U hekk il-tip tas-salmi jidderġina biex propjament inkun nafu kif ħanirrispondu għal dan Alla kbir. Salm 150 jekk tinnutaw ma fih ma jippreżenta ebda argument, ma jippreżenta ebda talim kumpless, ebda spjegazzjoni, huwa sempliċement sejħa elokwenti, għajta appassjonata biex il-ħolqien kollu, inkluż int, ninaqdu l-koll f'sinfonija waħda ta' tifħir lill-Alla. Il-Jahwe illi għamel is-sema u l-art. Hija dossoloġija, hija tifħir lill-Alla. Illi ikolli ngħid għandna ħafna fejn navvanzaw hawnhekk. Għaliex kultant nirċievu minn għand Alla, però kif qed nirrispondu? Irridu nirrispondu fidi, ferħ, b'ringrazzjament, b'tifħir lill-Alla. Is-salm jibda billi isejjaħ għat-tifħir lill-Alla kull imkien. Faħru lis-sit, faħru lill-Alla fis-santwarju tiegħu, it-tempju, dak kien hemm it-tempju, il-Leviti li kienu jkantaw, doqqu l-istrumenti tal-mużika, immisaw faħruh fil-firxa setana tiegħu, li huwa prattikament l-univers. Kull fejn, kull ħaġa li hemmhekk għandu jingħata tifħir lill-Alla. U nfaħruh għal kull ma hu. Aħseb ftit, min hu Alla? Ma saqsejtikx min hu Alla fil-fema tiegħek. Min hu Alla ta' bilħaq? Alla ta' bilħaq narfuh f'kelmtu stess. U allura hemmhekk għandna nfaħru l-kobor eċċellenti tiegħu. Kemm hija qalbek affettwata bl-eċċellenzi tiegħu. Pietru jgħidilna li aħna ġens magħżul minn Alla. Saċerdozju sultani, nazzjon qaddis, nies bħala l-pussess tal-Alla, Alla li għandu kollox, però b'mod speċjali għandu lilna il-Knisja tiegħu. U allura sejħilna biex inniedu l-eċċellenzi morali ta' dak li sejħilna mid-dlam għad-dawl meravigliuż tiegħu. U aktar ma insuna f'Alla x'għamel għalina. Alla l-eċċellenzi morali tiegħu, it-tjieba tiegħu, l-erf tiegħu, l-omnipreżenza tiegħu li m'hemm ebda post fejn Alla mhux. L-omnixjenza tiegħu li Alla jaf kollox għalhekk għandna nfaħruh. U nfaħruh ukoll għal kull ma għamel u għadu jagħmel. Vers 2 faħruh għall-opri setana tiegħu. Fejn huma l-opri setana tiegħu? Ibda bil-ħolqien. Il-ħolqien ta' madwarek. Kull fejn iddur ma tistax taħrab. Issa qiegħed ġol il-Van Gogh Museum Amsterdam tajjeb illi huwa dedikat biss għal pitturi ta' Van Gogh. Kull fejn tħares f'kull kamra li tidħol min taħtara xejn li f'pitturi ta' Van Gogh. U allura il-ħolqien huwa propjament teatru
fejn tħares fuqek, taħtek, ma' ġembek, quddiemek, warajk, dawn ma l-opri tal-Alla. Bat imqar xi ħaġa, inti fil-kampanja l-elluxa jew mqar rixa ta' asfur tal-bejt li tkun waqgħet mal-art. U studja mill-qrib. Ressaqa ma' għajnejk. U wara l-meravilja tagħha. Il-meravilja ta' dik il-ħaġa, aħseb wara tara bil-mikroskopju, vera, kollox huwa l-emil tal-Alla. Inti nnifsek, David qallu jiena tal-ħaġeb u tal-biża' jien magħmul. Emilek mhux moħbi minni. U David jirrakkonta kif Alla sawru f'ġuf ommu, mit-tnissil, fil-ġuf, meta kien fid-dalma, fil-qijan tal-art qiegħed jintaġa, qed jiffurmah. Xi ħaġa meraviljuża. Dan huma l-emejjel tal-Alla. Idu nfaħruha għalek. Idu nfaħruha l-providenza tiegħu, kif qiegħed irriġu u jikferna kollox. Bħalissa qegħdin naraw qisu Alla qed jagħmel tappezzerija, però qegħdin naraw min-naħa ta' wara. U allura hemm il-ħjut kollha mgerfxin ġo xulxin Alla tjurina. Issa min-naħa ta' quddiem kif tidher it-tappezzerija. Perfetta. Skont lan etern tiegħu. Infaħruh ukoll għall-fidwa tiegħu, il-fidwa tal-Alla, is-salvazzjoni. Li Alla ġabilna permezz ta' Ibnu Ġesu, illi kien sinjur minħabba fina sar fqir biex bil-faqar tiegħu aħna nsiru sinjuri, nies maħfura, nies imqarbin mal-Alla, ċittadini ta' smewiet mhux aktar orba u frustiri ma' nies ta' istess belt mal-qaddisin tad-dar ta' Alla. U ta' kollu permezz tal-fidi tagħna f'Ġesu Kristu. Li l-istess fidu wkoll tajilna Alla l-missier. Nissila fina hu bit-twelid mill-ġdid. Dan huma l-opri kollha ta' jdejh. Ċertament ma tistax tesaġera meta tiġi biex tfaħħar l-Alla. Fl-infinità tal-persuna tiegħu, fl-infinità tal-emejjel kollha tiegħu. Is-Salm ukoll jgħidilna biex infaħruh b'kull mezz. Isimgħuh, faħruh bil-ħoss tat-trumbetta, faħruh bl-arpa u l-lira, faħruh bit-tnajbar u sfin, faħruh b'istrumenti tal-korda u l-fifra, faħruh bil-platti, dak il-platti huma dak platti għajdu, saqsejtu wieħed surmas għalli dak mhux ċimbli dak li doqqu bil-dar. Platti għalli dawk. Il-ħoss, kollox qed jingħaqad flimkien, orkestra sħiħa. U jekk maħniex fija din l-orkestra, qegħdin nimmissjaw l-aqwa ħaġa fl-esistenza kollha tagħna. Irridu nfaħruh b'kull mezz, mhux biss bil-kliem, il-kliem huwa importanti. Illi titgħallem tesprimi ruħek quddiem Alla għal kobor eċċellenti tiegħu. Imma l-kliem waħdu huwa inadekwat u x'vera ħossuna kultant. Kif ħana qatt ngħid? Kellu raġun Charles Wesley meta qal ħaninżġu Anja bel-filsien tal-feddejiet tifħiriet. Anja bel-filsien għandi wieħed mhux biżżejjed. 1000. Il-glorji tal-Alla tagħna s-sit tal-grazzja r-rebħiet tagħna mallem u Alla grazzjuż. Ejna ħalli nxandru fis matul dil-art għarfien prezzjuż l-unur tismek għażiż. Appuntu dan is-salm qiegħed jgħidilna biex inġibu l-istrumenti kollha tagħna. Kull ma għandna, il-mezzi kollha tagħna biex il-koll flimkien insemmawhom għat-tifħir tal-Alla. L-iprem mużika f'widnejn Alla mhijiex strumenti tad-daqq kif jissemgħu. Il-Bibja m'għandha xejn kontra il-mużika. Il-mużika hija arti. Alla tagħna li nitennew bil-mużika. Fil-Testament il-qadim kienu jużaw il-mużika fil-liturġija tat-tempju u aħna wkoll niqdew bil-mużika biex tenħalli f'armonija waħda inkantaw lil-Mulej. Imma nkun qed nagħmlu żball kbir jekk nillimitaw it-tifħir tagħna bil-mużika. Palli kieku l-mużika hija kollox. Le. Kif qalu tajjeb l-antiki, non mużika cordula sed cor bil-Latin din. Non mużika cordula, mhux mużika tal-korda, imma bil-qalb. Alla jgħid il-qalb, mużika armonjuża mill-qalb. Allura jdu nfaħruh b'fida qawwija.
infaħruh b'għaxqa qaddisa u b'imħabba safja lejh. Infaħruh ukoll b'kunfidenza sħiħa f'ibnu Ġesu mingħajr ma niddubitawh. Infaħruh bit-trjonf fuq il-qawwiet tad-dlam. Infaħruh b'xewqa ferventi lejh u sodisfazzjon totali fih. Infaħruh b'rispett għall kmandamenti tiegħu. Il-kmandamenti tiegħu irrid nobdihom għax jgħoddu għalija. Irrid infaħru wkoll billi nippromovi l-interessi tas-saltna tiegħu. Infaħru b'tama vivaċi, dik it-tama mbierka, id-dera glorjuża tal-Alla l-kbir. Nista' nħares il-qudiem għal dak l-appuntament meta jiena niltaqa' ma' Sidi Ġesu u jarafni bħala s-serv tiegħu. U allura minn issa stess nġibu l-istrumenti kollha. U x'istrumenti għandi jien? Idi, saqajja, widnejja, għajnejja, ħalqi, imnieħri, moħħi, qalbi, il-kuxjenza tiegħi, dan huma l-istrumenti fl-aħħar mill-aħħar, iridu rresqu lill-Alla biex infaħru bihom. Pawlu jgħidilna għalhekk jiena neżortakom fġieħ il-modri jittalla biex tippreżentaw lil ġisimkom stess sakrifiċċju ħaj lill-Alla. Sakrifiċċju ħaj. Għaliex hekk inkunu qegħdin nuru il-qima vera u loġika tagħna. U allura ħanfaħru minn ġurnata għall-oħra bid-deċiżjonijiet tiegħi, bil-konverzazzjoni tiegħi, bil-mistrieħ u r-rallessament tiegħi, bit-tħabbrik u s-sara tiegħi, bil-flus, bit-talb, bix-xogħol, bil-lob, bl-ikel, bil-mixi, bil-irqat, bl-enerġija u r-riżorsi kollha tiegħi. U mhux waħdi, irid infaħru ma' ħadd ieħor. Alla jgħid il-ħolqien kollu tiegħu faħruh. Salm ta' 6 versi, 13 darba jgħid faħruh, mhux jien biss. Il-kol kemm aħna faħruh. Pawlu jgħid li l-iskop tal-Evanġelju Alla li laħaqna, Alla li qarribna lejh permezz ta' ibnu stess kien propjament biex b'fehma waħda u b'fom wieħed nigglorifikaw jew nfaħru lill-Alla missier Sidna Ġesu Kristu. Kull maħluq, mhux biss nies intelligenti. L-annimali, il-pjaneti, il-kwiekeb, il-qamar, ix-xemx, kollox ifaħħar l-Alla. Kollox, kull maħluq, kull ħaġa hija msejħa biex u obbligata tfaħru. Ix-xemx tfaħru mingħajr ma taf li qed tfaħru lill-Alla. Turi d-dija tiegħu, turi l-ġmiel tiegħu, turi n-neċessità tiegħu. Mingħajr xemx ma ngħaddux, hekk ukoll Alla. Mingħajru ma ngħixux. Ix-xemx u l-qamar faħruh mingħajr ma jafu u m'għandhomx il-sien. Alla tagħna l-sien u ħanħallih dak l-sien rieqed jew mutu għat-tifħir tal-Alla. Hemm min jgħid meta jisma' din l-enfasi kollha fuq it-tifħir tal-Alla. Illi bħalli kieku Alla, infatti il-kmand kważi l-iktar repetut fil-Bibbja hija biex infaħru lill-Alla. Il-kapitlu ċentrali tal-Bibbja, jekk missejjer żball, huwa Salm 117. Faħru l-mulej ġnus kollha. Faħruh u popli kollha. Għax it-tiba tiegħu kbira għalina, l-fedeltà tal-mulej tibqa' dejjem ħallelujja. Salm żgħir, imma kif jgħidu l-essenza fil-fliexkan iż-żgħar, u qed għal darb'oħra qed jgħid faħru l-mulej ġnus kollha. Mhux biss il-Knisja tiegħu dawk li jafuh, imma kulħadd, kull bniedem, suwed, sofor, bojod, bjondi, kannella, int minn int f'liema kontinent jew f'liema żmien qiegħed faħru lill-mulej ġnus kollha. Meta jisimgħu hekk jgħidu Alla vera affissat fuq innifsu biex irid t-tifħir kollu kontinwament mingħand il-ħleqa tiegħu. U li kieku jkun hemm politiku tiran tajjeb u liċ-ċittadini jgħidulhom kulħadd irid ifaħħarni, Darius darba għamilha. Għamel din l-istatwa qal issa x'inti tisimgħu l-mużika, tajjeb kulħadd irid jinxteħed din l-istatwa li għamilt jiena kienet 10 solari għolja. Qed tifhem. Però kien hemm 3 teħbib ta' Daniel ma niżlux qudiemha.
għarfu li dan huwa megalomanjaku li jrid it-tifħir għalim, meta ma ħaqlux. Id-differenza però jedin, Alla ħaqqulu t-tifħir. Għaliex? Għax huwa l-uniku wieħed perfett, huwa l-bidu u t-tmiem ta' kollox, u l-uniku wieħed perfett f'kull sens. U allura jixtaqlu t-tifħir. U meta ma natulux it-tifħir, mhux biss noffenduh, imma weġġaw lil nfusna. Għaliex, għax aħna maħluqin għal fuħrija tal-Alla. Dik hija d-differenza kollha. Aħna maħluqin għal fuħrija tal-Alla jekk għandek ġenitur. U dal-ġenitur jiddomanda minn uliedu li jirrispettawh u jobduh. U l-kelma tiegħu bonfatt. U wara ma tiksirlix kelmti. Ngħidu li dak il-ġenitur huwa minfuħ bih innifsu u arroganti u kburi? Le. Ngħidu kemm iħobb il-uliedu illi qed jiddomanda minn għandhom ubbidjenza grata. Vera? Qed jiddomanda minn għandhom gratitudni. U hekk ukoll Alla. Alla li huwa infinit fil-kopor u fl-eċċellenzi tiegħu bir-raġun jgħidilna biex infaħruh kontinwament. Alla huwa infinit. Alla li jagħmel ħwejjeġ meraviljużi għal ġitana fl-aħħar mill-aħħar. Għal ġitana. Għax huwa mħabba. U bħala imħabba irid li jbierek lil-ħlejjaq tiegħu. Aħna ċkejknin żgħar ħafna, vera? U Alla frattant irid iberikna. Kemm huwa denju li nħadnu lil Alla bil-fidi, nersqu lejh, konfidenti li hu iridna nersqu lejh u nemmnu l-Vanġelu tiegħu. Ma jistax faħar l-Alla. Jekk għadek barra mis-saltna tiegħu. Ma jistax tfaħru jekk inti ma tafux. Kif insu nafuh il-Alla? Permezz ta' Ibnu Ġesu. Ġesu qal min jara lili jara l-Missier. U allura Alla tagħna dal-medjatur illi iwassalna għand Alla u min għandu nirċievu il-maħfra tad-dnubiet. Għalhekk miet Ġesu Kristu fuq is-salib. Biex aħna jingħatalna dan id-dħul f'esperjenza ġdida kif jixtieqha Alla. U ċoħe illi f'relazzjoni tajba miegħu nkunu kapaċi infaħruh. Kapaċi tajt onestament Kristu ħabni u tali nnifsu għalija. Onestament. Nafa fiċ-ċertin. Konvint minna Kristu ħab lili u tali nnifsu għalija. Jekk inti għandek din it-tama mbierka, allura tinsab fi triq tajba. Kun grat u ibqa fannat dil-esperjenza tiegħek quddiem Alla. Ma jekk le, jekk tajt ma nafx. Smajt kemm il-darba imma l-qagħda tiegħek quddiem Alla ma nafx. Allura jeħtieġ li tindem l-egoizmu u l-idolatrija tiegħek. Jekk m'intix tfaħħar l-Alla, ipso facto, x'qed tagħmel? Qed tfaħħar lek innifsek. Jekk inti m'intix moti għal Alla, qed tagħmel Alla minnek innifsek. U dik hija l-agħar reat li nistgħu nikkommettu quddiem Alla, l-idolatrija tagħna. Rridu nindmu mill-idolatrija tagħna, mill-immoralità, mill-ingratitudni tagħna u nduru lejn Alla l-ħaj. Alla wieħed biss hemm ħaj u veru. F'Iżajija jgħidilna m'hemmx Alla oħra. M'hemmx Alla oħra. Jiena huwa l-uniku Alla ħaj u veru. U allura rridu nduru lejh biex nilqgħu minn għandu l-offerta tal-maħfra. Maħfra maqluwa għal midinbin bħalna bis-sakrifiċċju ta' Ibnu fuq is-salib. Aħna għall-inqas ħafna minna diġà nafu x'jiġifieri l-imħabba Alla. Imħabba Alla li tqanqalna biex aħna infaħruh. U allura rridu iva, rridu insiru speċjalisti ħanajtek. Rridu insiru esperti fil-infaħru lil Alla. Mhux fuq livell baxx, mhux fuq livell superfiċjali. Ma bqalb infawra. Infawra bit-tifħir lil Alla veru. Permezz ta' Ġesu tgħidilna l-ittra lill-Ebrej, permezz ta' Ġesu, il-medjatur tagħna, ħanoffru il-ħin kollu sakrifiċċju ta' tifħir lil Alla, ċoja il-frott tax-xoftejn illi jistqarru lill-ism. Illi noffru
meta noffru it-tifħir tagħna qegħdin noffrulu l-aħjar sakrifiċċju. Ħaniftehmu, Alla m'għandu bżonn xejn minn għandha vera, Alla huwa suffiċjenti fih innifsu. U frattant meta nfaħruh, il-ħajja tagħna ssir aktar rikka. Alla jieħu l-glorja li jistħoqlu. U ma rridux nkunu ħallelin talla. Dak li huwa tiegħu, dak li huwa dovut lilu, natulu bil-ferħa kontinwament f'kull post, waħedna u ma' ħadd ieħor.